Appell mill-moviment Iva d-divorzju Iva żwieġ biex nhar is-Sibt li ġej l-elettorat ikun altruist u jaħseb f'ħadd ieħor. Sfortunatament iżda qal il-perit Michael Falzon hemm persuni li se jivvutaw għal raġunijiet il-ħżiena. Hemm nies li ħajvvutaw mhux for the right reasons, imma for the wrong reasons. Hemm irġiel egoistikament li telqu l-mara u separati u għandhom il-ħabiba u egoistikament ma jablux jidħol id-divorzju għax inkella jiġu f'pożizzjoni jridu jiżżewġu l-ħabiba. Qal li hemm ukoll nisa li se jivvutaw le fika mar-raġel tagħhom li telaqhom. Għalhekk li Ġafri Pullicin Orlando ngħaqad ma' Falzon u qal li l-moviment qed jipprova jiġġieled dan is-sens ta' egoiżmu bilan li koppji li l-żwieġ tagħhom ikun tfarraq jingħataw ċans ieħor. Tkellem dwar il-koabitazzjoni u qal li ma jistax jifhem kif hemm min jaċċetta l-koabitazzjoni imma ma jaċċettax id-divorzju. U jiena iweġġana ħafna minn mhux biss qed jipprova jigglorifika, qed jipprova anke jistituzzjonalizza il-koabitazzjoni. Min-naħa tiegħu Michael Briguglio mill-Alternattiva Demokratika qal li jekk ir-referendum jgħaddi, il-poplu se jkollu żewġ għażliet qudiemu, jew li jagħżel id-divorzju jew li ma jagħżlux. Imma jekk ir-referendum ma jgħaddix, l-unika soluzzjoni li se jkollu qudiemu hija li jibqa' kif inhu. Evarist Bartolo qal li d-divorzju mhux se jkun għal koppji li għandhom żwieġ feliċi, iżda l dawk li ż-żwieġ tagħhom tfarrak u jridu jibnu ħajja ġdida. Qal li l-kampanja tal-le kienet mibnija fuq l-ara aspetti tal-bniedem, il-biża' u l-egoiżmu. Referenza wkoll għal finanzjament tal-kampanja bil-moviment tal-le jom fuq dak li nefaq il-moviment tal-Iva f'5 xhur fi 3 ijiem biss.